Ftit snin Malta saret ċentru ewlieni fis-settur tal-gass naturali u tista' tkun punt kruċjali bejn il-produtturi tal-enerġija fl-Afrika u l-konsumatur fl-Ewropa. Għal dan il-Ministru Joe Mizzi waqt il-5 Kungress Internazzjonali tal-Gass Naturali li qed jitlaqqa l-ewwel darba f'pajjiżna. Dan fl-isfond tal-bżonn ta' qalba l-sorsi iżjed notfa tal-enerġija, kif kwarta l-emissjonijiet madwar id-dinja huma kkawżati miż-żejt. Il-Ministru Mizzi fakkar kif l-2017 pajjiżna għamel pass kbir f'dan ir-rigward meta qaleb li ġenerar tal-elettriku miż-żejt għal gass il wasal għal tnaqqis fl-emissjonijiet, arja aktar nadifa u tariffi orħos għal konsumatur. Żied jgħid li l-politika Ewropea dwar l-enerġija u l-ambjent tippromovi l-użu tal-gass naturali likwidu bħala alternattiv effiċjenti flok sorsi oħra bħal diesel fis-settur ta' trasport navali. L-Unjoni Ewropea tistipula li sal-2025 il-gass naturali jrid jiġi provdut f'portijiet Ewropej, filwaqt li mis-sena d-dieħla l-ammont ta' kubrit fuq vapuri jrid ikun ta' inqas minn 0.1%. Fl-istess waqt qal li Malta għandha suq kompetittiv għal ħażna tal-fuel u għalhekk huwa naturali li pajjiżna jaħdem biex iżomm u jkabbar il-persentaġġ ta' dan is-suq fil-futur. Dan kif pajjiżna jinsab f'qagħda strateġika f'nofs il-Mediterran b'uħud mill-aktar rotot marittimi kruċjali f'dan il-qasam. Għal dan il-għan, il-Gvern qed jaħdem biex jiġi żgurat li l-qafas regolatorju Ewropew u l-qalba lejn fuels iżjed notfa ikollhom direzzjoni politika ċara biex Malta issaħħaħ il-qagħda strateġika tagħha fil-futur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.